L-opra ta' Verdi Aida hija magħrufa ma' udjenza madwar id-dinja kollha anke dawk li mhumiex neċessarjament mitħla tal-opra klassika. Aida irritornat fuq il-palk tat-Teatru Aurora f'Għawdex wara 13-il sena. L-opra fl-Aurora dejjem tkun parti minn strateġija. Ġieli tiġi bi strateġija, pereżempju, illi trid tinbena l-opra kollha f'Għawdex. Allura qegħdin nippreżentaw opera made in Gozo. Din id-darba l-istrateġija kienet differenti. L-istrateġija kienet illi l-opra ta' Għawdex impoġġuha aktar fuq il-mappa internazzjonali, fuq il-mappa globali. U għaldaqstant ittieħdet din id-deċiżjoni strateġika illi għall-Aida illi għandna magħna nippreżentaw Aida produzzjoni ta' Franco Zeffirelli. L-Aida ta' Zeffirelli hija Aida li Franco Zeffirelli ddiżinjalija x-xeni fl-2001 kienet Aida illi saret fl-okkażjoni tal-100 sena mill-mewt ta' Verdi u saret propju għat-teatru ta' Busseto li huwa il-post fejn twieled Verdi. Mibnija għal teatru ta' daqs tagħna u kemm xejn iżgħar li imbagħad hija adattabbli. Hija opra li fiha diversità kbira. Għandna l-parti li żjed magħrufa li hija l-parti tal-crowd scenes, il-parti tal-pageantry li hija iktar fl-ewwel żewġ atti. Imbagħad niġu tielet u r-rabat fejn hija opra intima ħafna u fejn toħroġ ħafna l-umanità tal-karattri. U appuntu għalhekk taffaxxinani għaliex affarijiet li nkitbu 150 sena ilu u iżjed u qed imorru lura fl-istorja illum xi mod għadhom appellabbli. Din hija opera faces differenti li tolqot il-gost ta' kulħadd. Min ħajara l-ispettaklu, ħajara l-ewwel parti, min ħajfittex l-intimità jew inkella il-ġest mużikali sabiħ u delikat ħajara iżjed it-tielet u r-rabat. U allura hija xi ħaġa tassew affaxxinanti. Il-teatru bħal dejjem ħaseb li jitrasmetti dan minn kull aspett. Għandna il-Malta Philharmonic Orchestra bħal dejjem, il-kor tat-Teatru Aurora li jkun dejjem ikollu miegħu elementi mill-Italja. Imma mbagħad għandna il-karattri prinċipali, il-kantanti prinċipali u hemmhekk hija xi ħaġa li għalini hija dejjem importanti. Hija produzzjoni fejn is-soltu l-Aida hija magħrufa għal korijiet il-kbar, għax-xeni fullati, din id-darba fil-waqt li dawk ma joqsux, l-enfasi hija aktar fuq l-intimità bejn il-karattri prinċipali. Għaliex l-Aida tajjeb wieħed jirrealizza li ħlief ix-xena l-kbira ta' Trionf fit-tinijat, il-bqija kważi hija dejjem opra intima ta' bejn 2 jew 3 min-nies. U din hija xi ħaġa li Franco Zeffirelli investa l-ħin u l-artistrija fuqha u naħseb illi se jkollna prodott sabiħ biex narawha anki interpretata mill-ġdid hawnhekk fl-Aurora f'Għawdex.